Ringrazzja l-familja l-ewwel u nirringrazzja l-poplu kollu ta' Marsa Xlok li tan il-fiduċja u lest li naħdem fl-imkien mat-tim li tala kollu. Elenja, jiena kif qatt qabel inti l-ewwel mara eletta fissem il-Partit Laburista fuq il-lokalità ta' Marsa Xlok. Inti wkoll żagħżugħa, inti ħadta b'impenn kbir din it-triq il wasalt għaliha illum, ġifieri huwa suċċess għalik, suċċess għall-mara fil-Partit Laburista u xtaqt kumment xkejken min-naħa tiegħek dwar dan. Ifhem kienu xhur impenjattivi ħafna għal Partit Laburista li tellajna l-ewwel kandidata mara wkoll fil-Kunsill Lokali kienu nur kbir ħafna lija. Nirringrazzja l-residenti kollha ta' Marsa Xlok li urew il-fiduċja tiegħi. Issa nxamru l-kmiem u nibdew il-ħidma mat-tim li għandna ta' Marsa Xlok. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.